Għal kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil, id-dejn akkumulat tal-enemalta li laħħaq mat 140 miljun euro huwa spjegabbli għaliex meta tafa s-switch jiġi d-dawl. Stqar dan meta jaf li l-enemalta taħt gvern nazzjonalista spiċċat dejn akkumulat kontijiet eżaġerati tad-dawl u l-ilma u skandli fix-xiri taż-żejt. Iżda minkejja li fl-attivitajiet tal-indipendenza Simon Busuttil qal li kien tgħallem mill-iżbalji tal-passat, fir-rigward tas-sitwazzjoni tal-Enemalta ipprova jiġġustifika dak li għamel l-istess gvern nazzjonalista. Id-dejn huwa spjegat tal-Enemalta meta inti tixal id-dawl is-sip elettriku. Waqt li ma semma xejn dwar il-kontijiet għoljin tad-dawl u l-iskandi li ħarġu fix-xiri taż-żejt fl-Enemalta, Simon Busuttil faħħar id-deċiżjonijiet tal-Gvern Nazzjonalista li jibni power station tal-BWSC li taħdem bil-heavy fuel oil. Għal Simon Busuttil l-Enemalta m'għandix dejn biss imqassi wkoll, iżda waqt li jgħid dan jonqos milli joħroġ bi proposti dwar kif se jġib l-Enemalta fuq saqajja. Il-kap tal-Oppożizzjoni stqar dan meta kien qiegħed iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti waqt konferenza tal-aħbarijiet flimkien mad-Deputat Nazzjonalista Robert Arrigo dwar it-turizmu. Id-dejn huwa spjegat tal-Enemalta meta inti tixal id-dawl is-sip elettriku.